Kif aħna ħbibti, nittama li qegħdin tgawdu sew il-logħob tat-tazza tad-dinja bħalissa ninsabu tista' tgħid f'nofs il-logħob tal-gruppi. Però illejla mort kontra l-kelma li qedtilkom fl-aħħar blok tiegħi sewa wara l-Lazio li fuq Juventus ħa nitkellem fl-4 ta' Jannar imma fid-dawl tal-avvenimenti li ġraw fl-aħħar sigħat l-editur talabni nintervjeni u nitkellem naqra fuq il-fatti tal-lejla. Mela, ħalli niġu għal punt ewlieni li huwa dan. Andrea Agnelli li huwa l-President tal-Juventus tefa' r-riżenja tiegħu flimkien miegħu il-bord kollu tad-diretturi. Ħa nipprova nuża kliem sempliċi ħalli kemm jista' jkun ninftiehem. Mela, dan prattikament qiegħed isir fid-dawl illi diġà kien hemm akkuża oħra kontra l-Juventus u bħalissa għaddejja inkjesta min-naħa tal-Maġistratura ta' Turin fuq il-każ tal-plusvalenze. Il-każ tal-plusvalenze fi kliem iktar sempliċi huwa dan. Meta ikun hemm eżempju plejer li jinxtara għal ammont ta' flus jinbih għal ammont ikbar ta' flus li jista' jkun ammont li jkun ftit minn fuq. F'accounting terms huwa window dressing tista' tissejjaħ u ħajkun hawn min jgħid li isma' dik kif ħadd jgħid x'inhu l-valur veru tal-plejer m'iniex ħanidħol hawn kemm jista' jkun ħanejt fatti. U għaddi inkjesta fuq hekk. Din l-inkjesta tmur lura għal ġie staġuni partikolari li huma l-istaġun 2019-2020 u l-2020 l-2021. Fid-dawl ta' dan kollu il-konsob hija ir-Reġistru Taljan li fih hemm il-kumpaniji Taljani li huma il-listjati ġifieri qegħdin fil-borza. Issa il-Juventus SPA hija waħda minnhom u minħabba din l-indaġini għaddejja il-konsob qiegħda bil-kbir tikkontesta. Fid-dawl prattikament ta' dan kollu dejjem kif qed jingħad anke fis-stqarrija li ħarġet tard il-lejla il-Klabb Juventin kien jidher li l-aħjar ħaġa li jitlaq dan kollu biex il-Juventus ikunu jistgħu jkomplu jgħinu lill-Prokura Taljana kif ukoll huma jibdew paġna ġdida. Mela però dak kien il-fatt li ġara l-lejla. Biss jiena nintambar u nħambaq u forsi tgħiduli kif qatt ma ħatta jew ftit kienu drabi li ħatta kontra l-coach, ma kont ngħid Agnelli. Jiena hawn ħaniġi fuq l-opinjoni tiegħi bieb issa. Mela lura lejn l-2017 jiena fl-opinjoni tiegħi minn hemm l-hemm bdiet it-triq tan-niżla sfortunatament. Dak kull bidu fih it-tmiem, kull era fiha il-glorja u l-biki tagħha. U jiena nemmen illi l-ewwel pass żbaljat li kienu ħaddu l-Juventus kien meta nġeb Ronaldo. Forsi Ronaldo tgħiduli issa llum qed titkellem hekk bravu. Jiena fl-opinjoni tiegħi kien out of budget għal Juventus. Biss minn hawn u minn hemm kienu ġabu l-approvazzjoni ta' Elkan u kienu ġabu. Minn hemm imbagħad bdew kwestjonijiet mal-UEFA fuq is-Super League. Kif nafu kien hemm il-każ li kien diġà nfetaħ darb'oħra tal-plusvalenze u l-Juventus anke fil-ground mill-2020 li law prattikament tista' tgħid ma kinux fl-aqwa tagħhom. Jiġifieri jista' jkun u biex taxxaq id-dinja kien hemm telf wara telf tista' tgħid mill-2018 law li l-ikbar wieħed kien ta'
254 miljun l-aħħar wieħed. U forsi dawn l-affarijiet dejqu bil-bosta lil John Elkann. U qed ngħid hekk għax fid-dawl ta' kif ġraw il-fatti llejla jien għalija ħareġ messaġġ wieħed minn John Elkann hawn nikmanda jien u għalfejn qed ngħid dan il-preċiżi kelmiet għax meta tara issa kif se titmexxa l-Juventus minn issa sa 18 ta' Jannar. Il-18 ta' Jannar ħajkun il-jum lill-membri ġifieri ix-shareholders issa inkluż l-Exor Holdings li għal-main shareholder tal-Juventus ħajsajqu laqgħa ġenerali straordinarja. Issa Maurizio Scannavino li huwa mitħlasew tal-grupp tal-Fiat ġie fdat fl-inkarigu tal-amministratur delegat filwaqt li Maurizio Arrivabene li kien wieħed mill-membri tal-bord li riżenja ġie fdat għad interim sakemm tgħaddi din it-tranzizzjoni. Issa ħajkun hemm ħafna min jgħid li isma' jiena llejla qed preokkupat ġej xi Calciopoli oħra għax jekk mhux ġie Calciopoli oħra nazzarda ngħid naħseb dan huwa nifs ġdid tal-Juventus, naħseb jiena nemmen tal-opinjoni tiegħi illi organizzazzjoni kull 10 snin għandha jkollha bidla, Juventus mhux speċjali, ma dik dejjem hija opinjoni tiegħi. Jiena fuq di rridu nistennew u naraw nittama mhux ġej xi penalità massiva l-klabb, ġifieri biss dak li jeżitu narawh. Però jiena forsi tkellimt fin-negattiv s'issa fuq Agnelli, però jiena u hawnhekk qed nitbissem għax kien l-iktar president li rebbaħna 19 il-trofew, ġifieri għandek 9 leagues, għandek xi 5 Koppa Italja, 5 Super Cups Taljani u sfortunatament ġiex finals mitlufa ta' Champions League li semmejthom timijiet oħra biss joħolmu li tilu darba final aħseb wara darbtejn fi 3 snin kif innexxhom jagħmlu l-Juventus. Veru ma rebħuhiex, biss irridu nirrikonoxxu li kien taħt Agnelli li ġew dawn l-unuri, kien taħt Agnelli wkoll li fl-aħħar mill-aħħar infetaħ il-ground li sar it-tieni tim li issa bdejna naqtu ftit il-frott tiegħu u hemm miżibilju oħra ta' affarijiet ċinejt. Il-tim tan-nisa tal-futbol ġifieri li minn xejn 5 kampjonati għalkemm l-is-sena jidher ma tant sejjer tajjeb. Issa se jiġri minn hemm hemm għax anke tibda tara l-kummenti u saħansitra tkellem l-eks direttur ġenerali tal-Juventus Luciano Moggi li qal ma jeskludix li fid-dinja li qegħdin ngħixu u kombinazzjoni ġol Italja huwa l-uniku pajjiż fl-Unjoni Ewropea li għandhom Prim Ministru mara li l-Juventus ikollhom President mara. Qisu hawnhekk qed jitfa' botta indiretta għal Eva Kristillin li nafu li hija mitla sew tal-Juventus. Dawn huma l-ewwel idejat x'nijat m'hemm xejn ikkonfermat, ma m'għandhom xejn bi kbir li f'dinja li prattikament bħalissa ddominata minn nisa il-Juventus ikun jekk m'iniex sejjer żball żgur mit-timijiet il-kbar Taljani l-ewwel klabb li jkollu President mara. Biss dan m'hemm xejn ċert, m'hemm xejn konfermat kif qed tbaqa' xarej u fuqhom. Forsi kif tafu qegħdin f'dan il-waqfa ta' 7 ġimgħat naħseb din it-tranzizzjoni saret b'mod li ma tħarbatx it-tim u nittama li għax dal-aħħar logħbiet kien qabad ritmu tajjeb u fuq hekk ħaniġi għat-tieni mistoqsija issa. X'se jiġri minn Allegri? Għax Allegri kien Agnelli li jriedu u Nedved qatt ma qabel ma jien anke l-irwol ta' Nedved qatt ma kont naf eżatt x'inhu. Nittama li minn issa sa tmiem l-istaġun ma jitħarbax kollox fuq il-ftit tajjeb li bdejna nibnu. Dawk il-mistoqsijiet issa irridu narawhom
kif ħajtwieġbu f'Ġunju li ġej. Issa naf li kien hawn supporters ġabdew joħolmu Del Piero, President, Zidane u ikun qiegħed hemmhekk jekkux coach jekkux l-istaff tekniku. Dawn issa ma nistgħux ngħidu issa huma kollha xnijat. Jiena bħala supporter Juventin u nagħlaq hawnhekk huwa ħaġa. Jien dejjem ħabbejt il-Juventus kont għadni u nibqa' sal-aħħar nifs ta' ħajti. Biss minn fuq it-televiżjoni għax istenni 4 snin sfortunatament minħabba il-Covid sfrattat kollox l-aħħar sentejn u nofs, però kont qed ninnota ground ċimiterju. La tista' ddaħħal b'nabar, la tista' kważi ddaħħal b'nadar, kważi isek tħalt ġo ċinema tara film. Fl-opinjoni tiegħi ground tal-futbol m'għandux ikun hekk u nemmen u anke tiġi qed nara ġo fora Juventina tard il-lejla kważi ħin nofs il-lejl li tiġi ħadu r-ruħ. Jiena nieħu r-ruħ meta nara l-isem tal-Juventus ikklerjat minn kollox. Issa, x'ħajġri ġo l-ground, x'ħajġri wara l-ground, x'ħajġri mill-istaff tekniku, mill-istaff mediku, dawn huma mistoqsijiet li ħajtwieġbu għas-fissijat li ġejjin imma fil-ġimgħat u xhur li ġejjin. Jiena ħaġa u nagħlaq totalment hawn. Għaddejna żminijiet diffiċli, lura fi żmien il-Calciopoli, fil-passat kien hemm żminijiet oħra diffiċli, forsi jien kont iżgħar u ftit niftakarhom, ejjew neqgħu nsostnu t-tim tagħna, u jekk il-Bambini Rejt fl-ewwel logħba tal-istaġun li ġej, ta' sena ġdida, skużani, u jisu l-istaġun li ġej għax jisu t-torneo klawżura, ħan nitkellem f'termini ta' kif jitkellmu l-Arġentini, għax dak il-kampjonat tagħhom hekk hu, jiġifieri, ejja nkomplu nibnu fuq dak it-tep li konna bdejna nibnu dal-aħħar. Il-lejla tajba u forza Juventus fino alla fine.